Infrastructure Malta se tkun qed tissottometti pjanti ġodda marbuta mal-proġett infrastrutturali ambizzjuż fl-Imsida b'investiment ta' 18 miljun euro. Dan il-proġett se jara tnaqqis ta' ħin fit-traffiku b'40% għal min jagħmel użu minn din iż-żona, filwaqt li 60% tal-proġett kollu se jagħti spazji pubbliku għar-residenti u dawk kollha li jiffrekwentaw dawn l-akwati. Konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li permezz tal-proġett l-Imsida se jkollha pjazza ġdida ta' 2200 metru kwadru quddiem il-Knisja Parrokjali flimkien ma' kanal tal-ilma baħar li huwa maħsub biex itaffi mill-effetti tal-arar. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon spjega kif il-bżonn ta' dan il-proġett ilu jinħassal snin twal u issa bi pjanti ġodda se tkun qed tiġi indirizzata l-problema tal-arar li tant toħloq problemi fix-xhur tax-xitwa. Dan il-kanal l-għan prinċipali tiegħu huwa li jisebbaħ il-proġett li ma joħloq il-ħajja, imma fl-istess ħin dan il-kanal se jkun ikkonnettjat ma' sistema ta' stormwater system biex l-ilma li normalment jispiċċa f'din l-area ikun jista' jitwaddab għall-baħar b'mod dirett. Intant ġie spjegat ukoll kif se jiġu eliminati traffic lights eżistenti u dawn jinbidlu fi flyovers biex bekk tiżdied l-effiċjenza u l-kapaċità ta' din l-arterja. Fost l-oħrajn il-proġett se jinkludi wkoll parkeġġ għal mid-vettura msaqqaf pannelli fotovoltaiċi filwaqt li se jitħawlu aktar siġar u pjanti madwar il-monument tal-ħaddiem u bekk isir parti mill-ġnien pubbliku li se jkun akbar minn dak li hemm illum. Il-Viċi Sindku tal-Pjetà Anthony Camilleri tkellem ma' dan l-istazzjon fejn qal li bħala resident li ilu jgħix f'dawn l-inħawi jaf sew dwar il-problemi ta' traffiku li jinħolqu fiż-żona ta' kuljum. Għalhekk huwa stqarr li huwa fiduċjuż li din il-problema se tiġi indirizzata. Jidher li b'dal-proġett ħansolvuha il-problema, barra ħansolvu tal-xismax palma tara bajnejk. Il-traffikaw tarax pal salħatta, għara fost il-ġimma jġamja biex iġi biex taqsamna u biex titla tarġal tal-Pjetà. Iġdu ċeddu għala kaxin kella ma toħroċ, hemm bżonnu, anzi missu palma għal-Ministru u għal-ICO, missu ilu li sar. Minnaħa tagħha Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino Ċefaj qalet li l-introduzzjoni ta' spazji pubbliċi fil-lokalità se tkun qed tolqot waħda mill-akbar ħtiġijiet tar-residenti. Bħala proġett huwa bżonn już, l-ewwel ħaġa ħajkollna aktar spazju miftuħ għalina residenti, għax hija l-ewwel aim tagħna li r-residenti ikollhom spazju miftuħ u ħafna ikbar milli kif ilu bħalissa. U ovvjament l-Imsida li tal-inqas it-traffiku jgħaddi b'mod aħjar u effiċjenti iktar milli kif inhu issa. Il-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura Aron Farrugia rrimarka s-sodisfazzjon tiegħu għal dawn il-pjanijiet estensivi u dettaljati u sostna li dawn waslu wkoll frott laqat mal-imsieħba konċernati kollha. Fl-aħħar xhur kellna laqat ma' ħafna stakeholders partikolari li indirizzajna it-ħassib tagħhom. U llum ninsabu bi pjanti ġodda illi ħandaħluhom fis-sigħat li ġejjin permezz Infrastructure Malta għand il-Planning Authority. Il-proġett huwa stmat li se jitlesta f'26 xahar.